Ġie inawgurat ir-restawr ta' Qniepenu tal-Kampnar tal-Pro-Katedral Anglikan ta' San Pawl fil-Belt Valletta, proġett b'investiment ta' 4.2 miljun euro, iffinanzjat minn fondi Ewropej. Waqt l-inawgurazzjoni l-Prim Ministru Roberta Bela saħaq li l-katedral huwa element importanti tal-identità tal-Belt Kapitali u għalhekk għandu jiġi ppreservat u mħares. Waqt li esprima s-sodisfazzjon għat-tlessija tax-xogħol fuq il-Kampnar u Qniepen, Dr. Bela qal li wara xiren ta' snin li kienu esposti għal elementi naturali kien hemm bżonn urġenti ta' restawr. Żied jgħid li l-Pro-Katedral gawda wkoll minn għajnuna mill-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat, mill-Fond tal-Iżvilupp Nazzjonali u Soċjali u mill-Fondazzjoni HSBC Malta. Sa dan it-tant irrimarka l dan il-proġett jikkumplimenta inizjattivi oħra ta' reġenerazzjoni fil-Belt Kapitali b'investiment ta' aktar minn 24 miljun euro fi spazji miftuħa ġodda, titjib faċilitajiet edukattivi u restawr tal-wirt storiku fosthom il-Palazz ta' Gran Mastru fost oħrajn. Dr. Bela tenna kif dan il-proġett u għeda li bħala Gvern Malti se jkompli ħsieb il-wirt li ħallew ta' qabel.